ġili lab ta' Domino's jew ġili rajti xati laba u l-lum ħankellimkom fuq hekk fil-fatt fuq dal jgħidulu id-domino effect. Biex intikom naqra idea da jkollok qishom injamiet żgħar illi once illi tmiss waħda normalment taffetwa lill-oħrajn kollha. U għal-grazzja talla, xortina tajba ħafna illi fejn jidħol l-exercise u l-ikel taħdem eżatt l-istess. Hemm din in-norma illi meta aħna nibdlu xi ħaġa fl-exercise jew fl-ikel, speċjalment min ikun għadu bidu, min idaħħal jew jibdel xi ħaġa ġdida fis-sistema tiegħu, ikollu dak ir-ripple effect, dak l-effett kollu fuq il-bqija tal-katina, ejja nsejħula hekk. U x'inhu ma dawn l-affarijiet żgħar li nistgħu nagħmlu li jħallu effett kbir fuq l-oħrajn kollha. Ħanibdilkom mela mill-ikel. Mela il-koll nafu għall-inqas jekk inti qed tara dal-video hemm ċans tajjeb illi kemm il-darba smajtni ngħid kemm jaħdem dal-intermittent fasting illi bażikament jista' jagħmel użu minnu kważi kulħadd taqta' ftit illi jieħdu l-insulina jew għandhom problema ta' zokkor jew inkella għandhom xi history ta' eating disorder, il-bqija kważi kulħadd jista' jibbenefika bil-kbir minn dal-intermittent fasting. Għaliex? Għax fost l-oħrajn ħanejt għalija jiena pereżempju intolleranti għal ħalib u minn dejjem minn konċ kejken il-ħalib kien jagħmel lid-deni. Imma għax diversi nies kienu jgħiduli u jgħidu anke lill-familja tiegħi kemm importanti l-ħalib, bla ma rridu kienu dejjem ituni l-ħalib. Kont nibda il-ġurnata jiena bis-cereal tajjeb li żżidu mal-ħalib, eċetera. Mux tab xej, kont jkun dejjem isni il-minfuħ minn zaqqi, dejjem isni għajjen wara l-breakfast, dejjem isu ġejriħ u ma jistgħux jaqbdu minn xiex. Tajjeb daqqa waħda meta kbirt u bdejt nagħmel ir-riċerka jiena stess qed mela ħanara jkux il-ħalib u bħal mirakli dal-imbierek malli bdejt naqtaw ġimgħa wara kont qisu qatt ma kien xejn in-nefħa niżlet ħafna. U daw it-tip ta' isa infjammazzjoni ta' water retention jaddu minnu ħafna nies mhux bil-fors minħabba l-ħalib, għandek min minħabba ċertu carbohydrates, għandek ħafna min minħabba it-zokkor direttament illi meta jaqtaw imbagħad il-ġisem isu terament jiflaxxa, tajjeb, ineħħi dik iċ-ċertu nefħa, naraw bidliet kbar bajnejna aħna ta' kuljum illi naraw nies illi malli jaqtaw it-zokkor ikun bniedem ġdid. Għandek min mela il-fasting jgħinu diġà għal mod kif iħossu. Li jħossu eħfef, illi jħossu illi mhux bloated, mhux minfuħ, u allura dik bla ma trid tagħmellek il-kuraġġ. Tgħid di ħanibqa' nagħmilha ġurnata wara l-oħra. Tibda tinnota li qed titlef il-weight minħabba li tlif dal-ilma, inti wkoll minħabba kif semmejna kemm il-darba għax qed iżżomm l-insulina baxxa grazzi għal dan il-fasting matul dak il-ħin illi inti m'intix qed tiekol imma minflok qed tixrob ilma still, jew ilma sparkling, jew kafe iswed, jew ta' iswed, jew decaf coffee, jew decaf tea, jew xi kamomilla, jew xi tej ieħor illi importanti. Ma nżidulhomx la zokkor u jekk se nieħdu xi ħalib mhux aktar minn kuċċarina. Tajjeb kemm letteralment indardruhom naqra. Għax aħna rridu illi kemm jista' jkun biex nibqgħu sajmin u nieħdu daw il-benefiċċji tal-fasting. Irridu naraw illi bejn 12 u idealment 16 siegħa ejja nibdew minn hemm. Min jgħid li ma nistax nagħmel il-ġranet fasting tista' però trid tkun taf x'inti tagħmel u aħjar tkun taħt supervizjoni anke ta' tabib jekk hemm bżonn. Ħanilabuha safe, tajjeb? Imma bejn 12 u 16 siegħa għal maġġoranza tagħna nkunu qed nieħdu benefiċċji kbar. Illi waqthom ħanerġa' ngħid nista' nieħu ilma still, jew sparkling, kafe iswed, jew ta' iswed, jew decaf coffee, jew decaf tea, illi daw il-anka l-likwidi tal-kulur li qed insemmu bħattejjiet importanti li ma jkollhomx added sugar. L-aħjar ikunu organic. Tajjeb, ġifier anke meta mmorru nixtru ejjew nissapportjaw anke lil dawk il-kumpaniji illi jipproduċi prodotti organiċi. Nafu illi dawk huma l-aktar tajbin għal saħħitna. Ejjew anke bil-flus tagħna nappoġġjaw lil min jagħmel il-ġid għal saħħitna mhux min irid ibbeħħilna l-affarijiet biex isir sinjuru u lilna jkawżalna l-problemi bħal daw il-kumpaniji l-kbar ta' zokkor li hawn m'għandix għalfejn semmihom biss imma ma xtafuhom intom ukoll. Tajjeb. Imma insomma, mela, semmejna l-fasting illi ħadħossok aħjar mela u dak jista' jwaslek biex inti mhux jista' jwaslek, normalment iwassal biex inti tibqa' żomma għax vera tħossok tajjeb biha, ħajkollok aktar enerġija, ħatħossok aktar anka alert, ħajkollok aktar anka idejat, kreattività jsibu, u dan ħajwassal ukoll biex jaħraq ix-xaħam. Mela daqsxejn,
Sempliċement għamilt bidla inti biex l-istonku tħossu aħjar. Per eżempju, kellek dan il-ripple effect f'affarijiet oħrajn. L-exercise ukoll. Inti tajt isma' ħanibda niċċaqlaq ħi. Per eżempju, għax ġej is-sajf. Ħanara x'ħanamel. Meta tibda tiċċaqlaq tibda tgħid kemm għandi iktar enerġija, kif biddilt il-burdata, kemm għandi iktar paċenzja, kemm qed nixrob iktar ilma wara training per eżempju. Taf illi anka bla marrit, peress li għandi dan il-commitment, issa anka meta nġi biex nikol qed nażel ikel iktar healthy. Ħaġa iġġib l-oħra. Meta nagħmlu l-exercise regolari u jiena dejjem nagħti l-parir illi l-exercise idealment ikun dak it-tip ta' exercise li ħadmu l-muscles tagħna. Dak li jgħidulu resistance training, jew strength training, jew weight training, se jaħlu li trid kollha għandhom xi ftit varjetajiet minn xulxin, però bażikament daw jekk imqar nagħmluhom imqar, nofsija kollox. Idealment ħanerġa' ngħidha f'ambjent ta' grupp kemm hu sabiħ illi nkunu parti minn xi grupp. Naf illi anka ħafna gruppi illi qegħdin jibdew anka dwar intermittent fasting, anka dwar it-training fejn nagħmlu kuraġġ il xulxin uħossuna qisna għandna goals simili, goals li rridu naslu għalihom il-kol flimkien u kemm hu sabiħ illi ngħinu l-xulxin biex naslu għalihom. Għax dan mhijiex competition kontra xi ħadd, anzi l-informazzjoni naqsmu bejnietna. Jiena ħatgħallem xi ħaġa minn għandek, inti tagħlem xi ħaġa minn għandi, eċċetera. U kemm hu isbaħ mela jekk dan il-grupp ikun forma reali. Nafu illi tajba t-teknoloġija, però ma jirreplacja xejn il-fatt li inti qed tiltaqa' ma' dak li jkun ta' spiss fej dik il-preżenza tajjeb fisika tagħmel differenza kbira. Għal daqsant dejjem nissuġġerixxu illi l-exercise li ħanamlu ikun taħt gwida ta' coach kwalifikati jew kwalifikata illi din mhux biss studjat dwar x'exercises l-aħjar nagħmlu u kif nagħmluhom, ħalli anka inti tipprevjeni l-injuries, ħalli ġib l-aqwa riżultati fl-inqas żmien, għax dit tajba. Nistgħu noqogħdu nippruvaw ħafna tipi ta' exercise u kollha fihom xi ftit ġid jew ieħor, però xogħol ta' coach bl-esperjenza u bit-tagħlim tiegħu jew tagħha ħatajdlek li huma l-aktar exercises effettivi jew li inti tista' jew ma tistax tagħmel. Għal daqstant coach dejjem aħjar u dejjem aħjar ukoll illi jkun hemm nies bħali illi huma għandhom goals bħal tiegħi. Għax jekk jiena qiegħed f'ambjent ta' grupp u qed ngħid kelma qabel ngħid kelma wara, dik is-sens ta' familja ħatejn ħafna ukoll. Imbagħad, grazzi għall-exercise, grazzi għall-ikel, hemm tendenza li norqdu aħjar. Mhux neċessarjament għax jaqbdek in-nas aktar kmieni għax jista' jkun. Però l-importanti hija id-deep sleep, il-kwalità tar-raqda. Isibu li meta aħna norqdu fil-font, awtomatikament ġisimna ħajkun raqat ħafna aħjar. Ġili ġatlek li tajt qara. Illum qisu stembaħt qabel. U tajjeb. Jew inkella ġili tajt taf kemm li riqet qisu xi 10 sigħat, 12 sigħa fis-sodda ma qisi bil-kemm irqat. Għax mhux kemm torqod li ta' folja l-idea li nimmiraw għal 7-8 sigħat, però il-kwalità tar-raqda għandha effett kbir. Bl-exercise, meta speċjalment nużaw il-muscles tagħna kif suppost, tajjeb, ħanorqdu aktar fil-font u bekk l-għada ħanqumu aħjar. Min ma jorqodx sew pereżempju jkollu tendenza illi jkollu aktar ġuħ l-għada, aktar nervi, aktar aċċ. Mela kemm hu aħjar illi aħna norqdu sew biex erbaħna il-kontroll tal-għada fil-ħodu. Iġifieri jiena għandi taħt kontroll l-ammont ta' ġuħ, l-ammont ta' nervi, l-ammont ta' aċċ illi għandi, eccetera. Xi tellef ukoll l-irqat u inti kompariri li pereżempju anke meta ħammorru dawn l-avvenimenti bħal tiġijiet, parties, eċetera. Inti kompariri li żommu mill-inqas possibbli jew xejn l-alkohol illi nieħdu. Minħabba xiex, l-alkohol mhux biss ħankellimkom bil-Malti ifottilna il-progress li nkunu qed nagħmlu bit-training tal-muscles tagħna, tajjeb letteralment jattakka toning dan. Pero apparti li ġibna anka dehydrated, ġifiri jisir ilna l-ilma jittajjeb minn ta' ġusimna, ħajtellef ħafna anka l-irqat. Dan id-deep sleep li semmejna laqqas iħalli ħiseħ. Għal daqstant, dak jista' jkollu ripple effect bil-kontra, mela ħna qed insemmu ħafna ġid ta' domino effect, da jista' jkollu effett bil-kontra fej l-alkohol ħajkollu ripple effect fuq il-lejl u għal daqstant anka fuq il-ġurnata illi jmiss. Mhux qed ngħid illi m'għandniex nixorbu,
dak kulħadd jagħmelu. Jiena qed ngħidilkom biss illi l-alkohol mhux ħajamel il-ġid illi nixtiequ f'dawn l-affarijiet li qed titkellmu fuqhom illum. Għal daqstant jiena dak il-parir tiegħi illum. Jekk inti qed tħoss il-bżonn, ix-xewqa, jew inkella forsi m'għandekx triq oħra u għandek bżonn illi tinbidel, jiena ħanajdek ibda buġġett wieħed. Dan minn year 1 ma morniex mill-ewwel il-form 5, tlajna year 1, year 2, year 3. Waqt illi għandek iwa tip ta' karatteri jgħidulek jiena jew ħanagħmel ħandaħda bis-serjetà jew ma nagħmel xejn, nifhimhom. Però għandek il-maġġoranza illi jibdew jibdlu tikka tikka b'tali mod laqqas qed tħossok li qed tibdel ħafna affarijiet minn ħajtek, qed tibdel naqri żgħar. Daw in-naqri żgħar qed iħallulek riżultati u feelings pożittivi u sbieħ ħafna. U għal daqstant titħajjar tkompli tibdel oġġett wara l-ieħor. Imma l-bidla tibda minn sempliċement oġġett wieħed minn deċiżjoni li tajt jiena ħaninbidel, jiena irrid nitlaq minn daw l-affarijiet li dejquni llum. Jista' jkun li pereżempju bniedem jgħidli jew tgħidli isma' jien dejquni t-tajers. Hemm min jgħidli jiena t-tabib qalli jekk mhux ħanneħħi ammont ta' xaħam ma jistax jagħmel li dik l-operation tant għandi bżonn nagħmel. Jew ħajkollu jagħmel li operation jekk ma neħħix dak l-ammont ta' xaħam. Jew għalli li ħajkollu jżidli il-pirmli jekk jiena ma nagħmilx il-bidla li għandi bżonn. Għandek min jgħid li naqas għandi saħħa nilab ma' tfal jew ma' tfal ta' tfal. Laqas niflaħ nitla' taraġġ. M'għadu jiġini xejn. Ara inti personali x'inhu jdejqek. U mbagħad l-aktar sabiħa, l-aktar li toġobni u naħseb l-aktar importanti. Ħadd immaġinak 3 xhur, 6 xhur, sena oħra, xahar ieħor, għażel inti żmien meta hu. U ħanamlu fast forward għal dakinhar. Dakinhar kieku għal mod tal-kelma niltaqgħu jiena u inti. X'beħsibek li tgħidli? Pereżempju ħatajdli jiena llum mimlija enerġija. Jiena llum qiegħda nilbes size u wara s-size x'inhu. Jiena llum għandi ħafna saħħa b'tali mod illi nista' naqleb dar. Tajjeb, il-xogħol tad-dar qed nagħmlu vera malaj. Fuq ix-xogħol qed jinnutawni kemm jien aktar pożittiva, kemm għandi aktar enerġija. Kemm qed joqogħduli aħjar il-ħwejjeġ, kemm qed norqod aħjar, kemm qed inqum aħjar. U trid tgħidhom daw fil-preżent timmaġina illi llum huwa dakinhar illi inti isek literalment qed tħabbar miegħek innifsek waħdek jew lil tal-familja qed tgħidilhom kif qed tħossok, kif qed tidher, eċetera. Isek qed tagħmel rapport tar-riżultat tiegħek illi inti qed tesperjenza. Għax meta aħna ngħixuhom daw meta ngħidu ara, jiena pereżempju bniedem konfidenti, jiena bniedem b'saħħti, jiena bniedem enerġetiku, jiena bniedem li joqogħduli l-ħwejjeġ sew, anke jekk għadna ma wasalniex għalihom, imma l-fatt li dak huwa it-target tiegħi li jiena nasal għal dawk it-targets, jekk inġibhom fil-preżent qed nitkellem fuqhom qishom diġà saru jew diġà qed ngħixhom, hemm ħafna iktar tendenza illi moħħi ħajoħodni għalhem. Bħal dak it-tifel illi għadu kemm beda l-ewwel ġurnata għal Form 1, tajjeb, u huwa student tas-sekondarja. Bħal huwa student tas-sekondarja dak it-tifel li qed jagħmel l-aħħar ġurnata tal-Form 5. It-tnejn sekondarja imma hemm 4 snin bejniethom. Imma meta aħna nagħtu dik il-label lil nfusna li ngħidu mela jiena pereżempju fi ftit ta' xhur ħanajt li jiena konfidenti, jiena b'saħħti, jiena ħwejjeġ joqogħduli sew. Meta għamilna dak il-label, awtomatikament anka il-behavior tagħna ħadkun qiegħda tinklinana illi nobdu lil dak il-label illi tajna lil nafusna. Waqt li jekk jiena noqgħod ngħid u għax jiena ħoxna, u għax jiena dejjem hekk, moħħok qisu dak it-tifel żgħir, qisu baby illi ħajobdi u ħajjipprova jtik raġun. Tajjeb, jiġifieri ara kemm importanti illi inti tajt lilek innifsek u tajt speċjalment dwarek innifsek affarijiet illi tixtieq. Tajt li noqgħod niftaħar man nies mhux qed ngħidlek hekk jien. Kif titkellem miegħek innifsek, kif titkellem miegħek meta anka tkun waħdek. Għajt jiena bniedem konfidenti, jiena bniedma fit, jiena bniedma b'saħħti, anka jekk s'issa dak li għamilt fil-passat ma kienx jirrifletti hekk. Għajt imma minn issa millum jiena b'saħħti konfidenti jixirquli l-ħwejjeġ enerġetika ara x'tixtieq li tajt u għajdhom u għejxhom fil-preżent, tajjeb ġifieri hemm minnhom inti stess għax iċ-ċans huwa ħafna akbar illi moħħok jgħinek tagħmel dawk l-affarijiet biex dawn il-fatti dawn il-labels tibda tgħixhom.
Jiena Mattejus Grasso minn New Better Life, jekk nista' ngħinek f'xi ħaġa kmandani. Għana bażikament apparti li nħobbu nagħmlu daw il-videos għal kulħadd għax nemnu illi l-ġid irid jinxteret kemm jista' jkun mal-pajjiż kollu minħabba l-issues il-ħafna issues li naffaċċjaw. Namlu wkoll naħdmu mal-membri tagħna kemm minn studio illi għandna n-naxxar fejn għamlu daw il-nofsija exercises fejn dejjem ikun hemm coach illi ħatajdilna jew jedilna x'ħan nagħmlu dakinhar kif nagħmluhom, jduru magħna biex raw li qed nagħmluhom sew. Għandna anke nutritionist illi taħdem mal-membri tagħna fejn apparti li tagħmilhom pjan tal-ikel personalizzat ħatkun qiegħda in touch magħhom fuq Facebook jew WhatsApp jew anke min irid anke fuq Zoom, tkellimhom jiġifieri virtually mingħajr ma bniedem joqgħod jerġa' jinqala joqgħod jiġi nnaxxar anke biex joqgħod jiltaqa' man-nutritionist għax flimkien dal-exercise u dal-ikel nafu il-qawwa ir-ripple effect illi jkollu fuq il-ħajja in ġenerali. Għal min jippreferi illi jagħmel l-exercises mid-dar, iva kemm nirrekordjaw mu anke jsiru live fuq Zoom sessions ta' nofsija kollox fej grazzi għaż Zoom ikunu nistgħu narawk u inti tarana u għal daqstant inti literalment qed tagħmel l-istess exercises mid-dar minflok magħna min-naxxar. Jekk nistgħu ngħinuk kellimna fuq www.newbetterlife.com dik hija l-website tagħna u għandna page partikolari tajjeb illi titlalkom normalment awtomatikament fejn ħatimlew daqsxejn ta' formula sempliċi issa fil-każ anke niktibilkom fil-comments www.newbetterlife.com/questions għal mistoqsijiet fej meta timliha inti inkunu nafu jekk aħna nistgħux ngħinuk jew le. Għax jekk ma nkunux nistgħu ngħinuk jew jekk nemmnu li ħadd ieħor jista' jgħinek aktar jew aħjar minna għal raġunijiet personali tiegħek, nirreferuk bil-qalb kollha għand numru ta' fiżjows jew postijiet jew professjonisti oħrajn kif jafu ħafna illi jkunu jistgħu anke jgħinukom fis-sitwazzjoni preżenti tagħkom u forsi għaliex le il-qudiem ikunu nistgħu naħdmu flimkien ukoll. Imma kollox jibda bil-ewwel insur nafuk daqsxejn ħalli naraw daqsxejn x'l-aħjar li nagħmlu fil-każ tiegħek. Nawguralek is-saħħa u l-ġid.